Dr. Delija, kontestant ieħor għat-tiġrija għal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Grazzi Leonetta li qajtna. Grazzi inti, Adrian jena, u grazzi l-daw kollha li tiseguna. Adrian, inti ġdid fil-politika Maltija, x'waslek biex titfa' n-nomina għal-kap tal-Partit Nazzjonalista? Mela, il-politika kif nifhimha hija l-impatt illi min qed imexxi l-pajjiż ikollu fuq il-ħajja tan-nies, u allura bħala persuna illi jien Malti, il-politika sal-lum kellha impatt f'ħajti. Meta kont student, meta ħdimt, mbagħad wara anke l-familja li rabbejt, eċetera. Wara dan it-trapass illum għandni kif għalaq 48 sena, inħoss li għandi issa kontribut x'nagħti lura wara dak kollu illi qed nara. Jiena persuna li nħobb il-pajjiżi, nixtieq nara il-pajjiżi dejjem jitjieb. Illum fid-dinja tant inbidlet il-mod kif nagħmlu l-politika, illi qabel konna ngħidu l-politika tal-lemun, tal-lemin, tax-xelluk, taċ-ċentru. Illum in-nies inbidlu naraw pajjiżi fejn anke fi Franza pereżempju nies li ma kinux tradizzjonalment fil-politika fl-Amerika, anke fl-Ingilterra. Kif inti tista' tagħti kontribut u tħoss li tista' tagħti kontribut għal pajjiżek u allura bil-vejkolu ta' partit u f'liema parti minn ħajtek. Jiena ġej mill-Kap Nazzjonalista ovvjament u l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar 4 snin sofra telfa elettorali waħda wara l-oħra. Nħoss li l-Partit Nazzjonalista f'din id-direzzjoni jekk ma jagħmel xi ħaġa illi tirriavviva, tirristruttura l-partit ma jkollux l-opportunità li jarġa' jirbaħ il-fiduċja tan-nies u allura ħoss li nista' nagħti dak il-kontribut illi narġa' nagħti enerġija, narġa' nagħti nifs ġdid, narġa' nuri kif il-Partit Nazzjonalista jkun eqreb lejn in-nies u allura jkun jista' jarġa' jikseb il-fiduċja tagħhom biex primarjament ikun hemm oppożizzjoni iktar b'saħħitha. Għax l-oppożizzjoni għandha funzjoni mhux biss li tkun negattiva u tikkritika, imma li tirridirezzjona lill-gvern għax il-pajjiż eventwalment mhux gvern biss għandu bżonn, imma gvern b'saħħtu u oppożizzjoni b'saħħitha. Bekk ikollu l-aqwa direzzjoni, iċ-ċittadin, għax fuq kollox dan mhux qed nagħmlu għall-partiti. Il-gvern mhux il-Partit Laburista, l-oppożizzjoni mhux il-Partit Nazzjonalista, imma l-gvern u l-oppożizzjoni flimkien iridu jkunu dak l-istrument illi jagħti l-aqwa qafas leġislattiv liċ-ċittadin u l-aqwa viżjoni ekonomika li tissarraf ta' kuljum f'ġid għall-Maltin. Naħseb li dak il-kontribut jien f'dan il-perjodu f'ħajti nista' ntieħu u naħseb il-fatt li ġdid iktar ittini abbiltà, kapaċità li nara l-partit minn barra minn fejn qed jaraw in-nies u kif jista' jinbidel, kif jista' jirranġa, kif jista' jirristruttura biex in-nies iktar tkun komda tiġi lura lill-Partit Nazzjonalista. Mistoqsija relatata, għax taħseb li wassal il-Partit Nazzjonalista jitlef l-aħħar żewġ elezzjonijiet? Ġusta, preċiża, naħseb il-Partit Laburista irnexxielu jifhem iktar is-soċjetà Maltija kif inbidlet. Mela il-Partit Nazzjonalista għamel żmien twil fil-gvern u kienet jikkonċentra fuq il-pajjiż joħloq setturi, joħloq negozji u għamel tajjeb. Waqt li kienet jagħmel hekk però is-soċjetà Maltija anke bis-saħħa ta' dan il-ġid ta' dawn is-setturi ġodda inbidlet. Illum is-soċjetà mhux Malta biss qed tinbidel brata ħafna iktar maġla. Fl-modi kienu jgħaddu ġenerazzjonijiet biex l-affarijiet jinbidlu. Illum qas nitkellmu generational gaps. 10 snin, 5 snin. It-tifsir tal-kliem, inħobb nuża din l-analogija, mhux dizzjonarju li tixtraħ mit-trejt ferru jdum 40 sena. Il-Wikipedia tifsir tal-kliem jinbidel kull 5 minuti. Mela d-dinja għaġlet. U waqt li l-Partit Nazzjonalista kienet jigverna, is-soċjetà tinbidel. Il-Labor ġustament mill-oppożizzjoni fehmu dan, studja s-soċjetà, fehem is-soċjetà u fl-aħħar 4 snin huwa eqreb lejn din is-soċjetà qed jaf iktar x'għandha bżonn u xi trid. Il-Partit Nazzjonalista dik l-isfida tiegħu. Illi jagħmel dak l-istudju jifhem min huma nies jinżel qribhom u mhux jibqa' fuq jaħseb li jaf kollox, jaħseb li għandu dritt jigverna, ħadd m'għandu dritt jigverna, ħadd m'għandu dritt jigverna. Ħadd m'għandu dritt jgħid dak nazzjonalist, dak laburist, mhux veru. Dak Malti. Dak għandu dritt jażel tajjeb il-ħażin u għandu dritt jikkritika u anke minn ġewwa. U l-ebda gvern ebda partit mhu hemm bidritt divin. U allura il-bżonn illi narfu fejn naqas il-partit
hija wkoll proċess naturali, għax l-ebda partit ma jista' jagħmel hemm 40 sena, 50 sena, il-proċess demokratiku, il-proċess elettorali wasal lin-nies li mhumiex bolo anzi, ikunu jridu tibdil, jridu jkunu jgħidu isma' dan għamel żmien u issa jiġi ieħor, għamel żmien u jiġu ieħor. U iktar ma tikber dik il-faxxa ta' nies li mhijiex maħkuma mill-partiti tagħhom aħjar. Iktar ma jkun hemm nies fis-soċjetà li ma jgħidux jien nazzjonalist, jien laburist, imma jgħidin Malti ħanara minn l-aħjar ħajamel għall-pajjiżi aħjar għax tfisser li s-soċjetà qed tiżviluppa, qed tiġri iktar u qed tavvanza. X'inhi allura l-viżjoni tiegħek biex tinbidel din it-tendenza? Struttura tal-partit, anke ideoloġija. Mela, l-ewwel nies f'dawk li jitlu ideoloġiji, f'dawk li jitlu sibijiet, l-iktar kelma importanti hija edukazzjoni. Inutli inti tipprova tfiem u twassal il-messaġġ għal min issa id-deċiżjonijiet kollha ta' ħajtu diġà għamilhom. Mela aħna nafu min ħares lejn is-soċjetà, soċjoloġi min jistudja n-nies jaf, l-istoriċi anke ħarsu lejn il-passat jafu illi biex soċjetà tinbidel b'mod drastiku hemm dil-għaġla li qed issir fis-soċjetà, hemm il-medja, hemm l-influenzi, hemm l-edukazzjoni. Mela minn età żgħira jekk nibdew nagħlmu aħna l-itfal tagħna, jekk it-tfal tagħna jibdew jifhmu dawn il-kunċetti u mhux naħkmuhom bil-bipolarità, l-affarijiet kollha jridu jkunu bil-fors blu jew ħomor, ma bil-fors, m'hemm xejn illi mhux bil-fors blu aħmar. Jekk għandna diskussjoni, ma nsemmu għadha li tifhem beda fuq id-divorzju. X'għandu x'jaqsam il-partit? Ma għandu x'jaqsam. Jekk persuna għandu problema mal-mara familjari x'inhi. X'għandu x'jaqsam jekk intix nazzjonalist jew laburist. Jew għandek problema jew m'għandekx soluzzjoni fil-liġi jew le il-ħajja tiegħek kif ħadd titjieb, kif ħadd tiġi regolata, ma m'għandhomx jasmu l-partiti. Mal-hekk irridu u fl-iskologan tiegħi jien għandi l-kelma mod ġdid. Jekk irridu nibdew nagħmlu affarijiet mod ġdid, irridu nibdew nirrealizzaw illi iktar ma nneżżaw affarijiet, materji, diskussjonijiet mill-kulur, mix-xaħta politika partiġjana, iċ-ċittadin iktar ħa jigwadanja, iktar ħa jaqbillu. Jien irrid nitħaddet fuq mejda. Ma nies li laqqas jinteressani l-partit politiku tagħhom. Imma nies li għandhom idejat, nies li għandhom kontribuzzjoni x'jagħmlu. Nisa, irġiel u mhux gejs u ma tagħmilx differenza. Il-ħsieb, il-moħħ, il-kontribut li bniedem jista' jagħmel id-differenza. U dak huwa mod ġdid ta' kif taħseb fuq l-affarijiet kif tippjana l-pajjiż u kif tajt jien. 20 sena oħra, 30 sena oħra, it-tfal tiegħi ġali ma' pajjiż irridhom jgħixu. Jinteressom it-tfal tagħna jgħixux ġa pajjiż tal-Partit Nazzjonalista jew tal-Labor, ma jinteressomx. Jinteressom li jgħixu ġa pajjiż iktar nadif, iktar edukati, iktar b'opportunitajiet wiesa, fejn l-ambjent iktar jiġi sfruttat fit-tajjeb mhux għall-iżvilupp imma dak li hu li jiċċirkondana, fejn it-tolleranza tkun iktar xi ħaġa li nemmnu fiha lkoll, fejn dak li niddiskutu ħal-ġid ta' kulħadd, mhux għal tal-individwi partiġjanali biss, dak il-pajjiż li rrid it-tfal tiegħi jgħixu bih. Partit Nazzjonalista għaddej minn perjodu daqsxejn sensittiv. As expected. Proġett ta' riġenerazzjoni politika qed tmur lil hemm mill-ħidma tal-oppożizzjoni tul din il-leġislatura. Taħseb li dan il-proċess li jaf iwassal biex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jitref l-elezzjoni li jmiss tkunx daqqa ta' ħarta għall-ħajja politika tiegħek? Mela, jiena ħankun kontroversjali. Ftit jinteressani il-karriera u l-ħajja politika tiegħi. Ftit jinteressani. Jien minix fil-politika, u ma kontx fil-politika b'mod tradizzjonali f'ħajti kollha. Jiġifieri ħanibda minn di. L-ewwel jiena għalkemm hawn min qed li diġà dħalt fil-politika, qiegħed f'tentattiv biex nidħol teknikament sewwa, jekk jiena ma jirnexxilix nista' nagħżel li nkompli u nixtieq inkompli nagħti kontribut, però ma tkunx waqt id-dinja li ma tkunx intemmet ħajti, tinbidel ħajti jekk jirnexxieli u tinbidel b'mod drastiku għax irrid nitlaq dak kollu li għandi biex nibda u nibni ħajja ġdida fil-politika. Però jekk iva, jiena rrid nibda nara kif il-Partit Nazzjonalista jerġa' jirnexxielu
L-ewwel nissiena għatu jingħaqad sew u dik għandi ċertezza assoluta illi nista' u tista' ssir. U mbagħad illi jarġa' jkun magna elettorali rebbieħa. Għax il-partiti qegħdin hemm mhux inti ma tidħolx partit biex tidħol fil-partit toqgħod titkellem tiddiskuti u tagħmel il-policies u l-prinċipji biex dak il-partit imbagħad iwassal tirbaħ elezzjoni mhux għal pjaċir tar-rebħa biex tiggverna x'temmel li tista' tiggverna aħjar minn ieħor. U anke jekk l-ieħor gverna tajjeb, il-poplu għandu bżonn choice, ebda gvern mhux se jdum hemm għal dejjem ħadd imkien. Mela l-importanti li l-poplu jkollu għażla, illi kultant żmien ikun hemm bidla u li dik il-bidla idealment dejjem tkun għall-aħjar. Mela l-isfida hija waħda ċara illi inti għadt li qiegħed f'żmien partikolari kont ġentili fil-kliem qiegħed naħseb jiena in a period of risorġiment. Issa minn barra jekk tkun negattiv tista' tgħidlu turmoil, tista' tgħidlu din it-tiġrija u ġlied bejnieta dejjem dak tajjeb. Da kull partit jgħaddi minn proċess għadda minnu l-Partit Laburista wara ma kienx hekk. Fejn meta tela Joseph Muscat il-partit kien ilu ġej minn sensiela twila ta' terfit u b'mod rivoluzzjonarju ngħid jien kien uża l-kelma Joseph Muscat terremot. Terremot politiku. Issa jiena l-kelma terremot ma toġobniex għax il-kelma terremot tifret tweġġa' u taf tħalli l-vittmi. Ma l-kelma rivoluzzjoni toġobni. Li inti tagħmel rivoluzzjoni mhux tal-id jew tal-ġlied imma tal-ħsieb. Illi inti allura tuża dan iż-żmien fejn inti ġej minn telfa u tajt isma' mela. X'sa jiġri, sa nagħmlu, kif ħaninbidel? Kif ħanagħmel biex dak kollu li aħna tallimna minnu issa ħanużaw biex indaħlu nies ġodda biex dawk in-nies tajbin li għandna ninvestu aktar fuqhom u daw l-idea differenti nġibhom flimkien. Ħalli ntejbu l-ewwel il-partit biex imbagħad inkunu kapaċi huwa proċess da. Isir fil-partit mhux Malta biss tajli min jgħid. Kollu kien isir. Huwa healthy u jiena naħu pjaċir illi hemm dan entużjażmu. Għax jekk tkun kattiv tgħidlu ġlied, jekk tkun ottimist tgħidlu entużjażmu. Kieku hemm wieħed biss u ħadd mu interessat u ma ġie ħadd u ħadd mu qed jipparteċipa, hemmhekk nibgħu jokkupa ruħi. Imma huwa proċess li jrid isir.